Sal-aħħar ta' Ġunju l-Awtorità ta' Djar ser tkun bagħtet ma' 6,970 pagamenti lil first time buyers dan b'investiment li laħaq €6,500,000. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigo Galdes spjega li matul dan ix-xahar aktar benefiċjarji ser jirċievu lotja ta' €1,000 fis-sena l-10 snin permezz tal-iskema tal-first time buyers għalli din hija tielet sena konsekutiva li l-Gvern qed isostni din l-iskema. Spjega li fl-ewwel sena kienu aktar minn 3,000 benefiċjarju li gawdew minn din l-iskema u lat tela l-5,000 fit-tieni sena u bi kważi 2,000 oħrajn din is-sena. L-iskop tagħna li kull min xtara jew kien first time buyer matul is-snin li għaddew anka din is-sena mbagħad ovvjament nerġgħu nħabbru s-sejħa lil imiss. L-iskop huwa li nkomplu nagħtu purchasing power qawwi liż-żgħażagħ il min qed jagħmel dak il-pass għall-ewwel proprjetà biex jingħata sostenn mill-istat ukoll tal-qed jixtri wkoll jinvesti wkoll fil-pajjiż. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità ta' Djar Matthew Zerafa qal li l-Awtorità qiegħda tissimplifika l-iskema permezz ta' proċessi diġitali għal il-benefiċjarji li qed jirċievu l-pagament m'għandhomx bżonn jissottomettu dokumentazzjoni addizzjonali. Spjega li l-iskemi tal-Awtorità jinsabu kollha fil-portal firsthome.mt, portal li tnieda ftit ġimgħat ilu. Firsthome.mt li permezz tiegħu qed iservi ta' gwida il dawk li qegħdin jitilqu fuq dan il-vjaġġ tant importanti. U dan il-portal li ħajkun fih informazzjoni importanti ħafna fuq kif tista' tagħmel biex taċċessa u tixtri proprjetà ġdida ma wkoll anke diversi għajnuniet mhux biss li toffri l-Awtorità ta' Djar imma diversi għajnuniet li hemm possibbli għal first time buyers pajjiż. Tħabbar ukoll il-Gvern qed jagħti l-aħħar ċans lil dawk il-ftit individwi li xtraw l-ewwel proprjetà tagħhom is-sena l-oħra u li għadhom ma applikawx sabiex jagħmlu dan sal-aħħar ta' Lulju u bekk ikunu jistgħu jibbenefikaw mill-ewwel €1,000 ta' din l-iskema.